Fil-katekezi tagħna llum eżistij se nkompli nirrifletti fuq litra apostolika li l-Beat Giovanni Paolo II kien tagħna fl-2001 fil-bidu tal-millenju ġdid li għajn kbir għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna. U propju konna qegħdin nirriflettu ftit fuq wara li rajna li il-Papa poġġilna s-sejħa l-qdusija bħala fil-qalba ta' kollox, u mbagħad l-ewwel mezz li tagħna l-qdusija kienet il-ħajja tat-talb u bdejna nirriflettu fuq dan. Illu ħankompli nirrifletti fuq paragrafu 32 l-aħħar sentenza propju tiegħu. Meta Giovanni Paolo II fil-kuntest li kienet jitkellem fuq il-ħajja tat-talb, dak li spjegajt l-aħħar darba li huwa l-qofol ta' kull azzjoni pastorali, l-kundizzjoni tal-ħajja pastorali, etc. Fl-aħħar tal-paragrafu jgħidlek: meta nitalmu din is-sura trinitarja tat-talb nisrani u ngħixuha bisħieħ l-aktar fil-liturġija li hija l-quċċata u l-għajn tal-ħajja tal-Knisja, imma wkoll fl-esperjenza personali tagħna, inkunu sibna s-sigriet tal-ħajja nisranija vera. Li għall-ebda raġuni m'għandha titbeżza mill-ġejjieni għax dejjem terġa' lura lejlejjun li fihom issib dejjem ħajja ġdida. Eżisti sentenza mimlija b'ħafna erf, b'ħafna dawl, fiha ħafna x'nomodu u x'ngħixu. L-ewwel ħaġa Giovanni Paolo II tidna li t-talb hemm talb nisrani u talb li mhux nisrani. Ħibna nitkellem it-talba nisranija. It-talb nisrani kif qalilna Giovanni Paolo II u fissrinna, riflettina fuq l-aħħar darba, huwa t-talb fejn aħna qegħdin f'relazzjoni mal-la Trinità. Fil-viżjoni ta' Alla, it-Trinità qaddisa hija dak li tagħmlilna differenti mill-bqija tar-reliġjonijiet kollha eżistijej. Aħna mhux sempliċement nemmnu falla bħal diversi reliġjonijiet li jemmnu falla. Imma dan Alla li urina lilu nnifsu bħala Missier, Iben u Spiritu Santu. U permezz tal-mamudija nisrani fi Kristu isir Iben tal-Missier u jimtela bl-Ispiritu tal-Uliet, l-Ispiritu Santu, li jgħajjat fina Abba Missier. U allura maħbubin tiegħi, il-Papa qed jgħidilna hawnhekk li din l-esperjenza tat-talb falla Trinità nistgħu nesprimuha f'żewġ aspetti: it-talb liturġiku u it-talb personali. Giovanni Paolo II jagħmel enfasi għat-tnejn li huma it-talb liturġiku u it-talb personali. Ħanibdew mit-talb personali, iktar faċli nifhmuha. It-talb personali huwa it-talb tiegħek li inti ta' kuljum kif spjegajt l-aħħar darba tinġabar titlob, tingħaqad mal-mulejja tagħna. It-talb tiegħek matul il-ġurnata, ir-relazzjoni personali tiegħek. Però eżistijej, importanti ħafna nifhmu li aħna r-relazzjoni tagħna ma' Alla hija personali, jiġifieri hija tiegħi, però mhijiex individwali, jiġifieri m'iniex maqut għalija nnifsi, maqtuħ għalija nnifsi waħdi. Mela hija personali imma mhijiex individwali. Hija komunitarja, jiġifieri jiena qiegħed ma' oħrajn. Il-mulej sejħinna fi knisja, il-mulej sejħinna f'komunità. Hija komunitarja, però mhijiex kollettiva, ġifieri mhix jiena parti minn massa u jiena m'hemm xejn fija, ġifieri jiena ġast numru, le. Mela hija personali u mhux individwali, komunitarja u mhux kollettiva. Mela hija relazzjoni ma' Alla personali imma komunitarja f'komunità. U din eżistijej hija realtà, hija xi ħaġa li rridu nagħtu kasha ħafna fi żminijietna. Sfortunatament uħud jgħixu l-gidba illi jridu jitolbu bis-sar rashom personali però maqtuwajn mill-Knisja u jgħidu li huma nsara. Ma femux eżistijej u meta ngħidu hekk ma nifhmux li din mhijiex iridet Alla lina. Aħna mhux il-Knisja vvintat li aħna ninġabbru nitolbu flimkien. Hija l-mulej Ġesu li jrid jiġborna flimkien għat-talb. Waħda mill-affarijiet sbieħ ħafna eżistijej tal-Kristjaneżmu hija din l-għaqda ta' bejnietna l-insara.
li Alla jrid jiġborna flimkien nitolbu. Din Ġesu jrida tafux, din mhux ivvinta tal-Knisja. Ġesu jixtieqna ninġabru li nitolbu flimkien u x-Xitan ibedna minn dan. Ix-Xitan jidħol fil-Knisja biex jifridna milli nitolbu flimkien. U xi drabi jirnexxielu għax inħalluh bid-dnub u bil-weġġa' tagħna. Mela, qegħdin ngħidu li din l-esperjenza tat-talb tkun personali u komunitarja. Għaliex komunitarja x'qed nagħmel ftit enfasi fuq għallum di? Għaliex jekk aħna qed nirrelataw mal Trinità, mis-Sirben u Spiritu Santu, Alla li hu komunità ta' mħabba fih innifsu. Kif jista' jkun li aħna ma ninaqdux bejnietna? Aħna rridu nirriflettu dil-laqda li hemm f'Alla, f'laqda ta' bejnietna. Aħna ġbija ta' Alla mhux biss b'mod personali, manka bħala komunità ġbija ta' Alla. U jekk il-qalba ta' Trinità Qaddisa hija l-imħabba, il-qalba tal-Knisja hija l-imħabba. Allura l-qalba tat-talb huwa l-imħabba. U hawnhekk fejn tidħol il-mod kif aħna nitolbu flimkien fil-Knisja, dik ngħidula l-liturġija. Il-liturġija hija l-qima pubblika kollha li tagħmel il-Knisja. Biex ngħidu hekk għandha żewġ aspetti. L-aspett ta' sagramenti, is-seba' sagramenti fosthom il-Qudiesa, l-Ewkaristija ma mhux biss, il-Magħmudija, il-Griżma tal-Isqof, l-Ewkaristija, dawn iduru mis-sagramenti ta' l-inizjazzjoni. Imbagħad għandna is-sagramenti ta' fejqan li huma l-qrar u l-Griżma tal-Morda, id-dilka tal-Morda. Imbagħad għandna is-sagramenti tal-qadi li huma l-ordni sagri u żwieġ. Sagramenti jinqasmu fi 3 kategoriji: sagramenti ta' l-inizjazzjoni, is-sagramenti ta' fejqan u s-sagramenti tal-qadi. Dawn huwa ħanidu hekk faxxa tal-liturġija, u mbagħad għandna l-aspett ieħor li huwa l-liturġija tas-sigħat. Forsi wħud minnkom ġiri smajtu l-kelma, anka qabel kienet intuża brevjar jew qabel ukoll tintuża l-kelma l-uffiċċju divini. Il-liturġija tas-sigħat li hija aspett ħafna sabiħ u importanti illi bih aħna għandna u rridu jeħtieġ illi nitolbu. U propju jekk ikun ċans nitlu ftit fuq il-liturġija tas-sigħat ukoll. Però fuq liturġija b'mod sieħ il-Knisja jgħidilna l-Konċilju Vatikan it-Tieni u jerġa' jikkwotaħ il-Papa hawnhekk hija l-quċċata u l-għajn tal-Knisja u tat-talb tal-Knisja u tat-talb personali tagħna. Mela t-talb tal-Knisja u t-talb personali tagħna irid isib il-quċċata tiegħu propju f'dan. Irid isib il-quċċata tiegħu f'dan. Aħna rridu nitolbu f'sintonija mal-Knisja, qalb waħda mal-Knisja, s-sentire kum ekklesja li kien jitkellem minna Sant Ignazju tal-Loyola SSTA, irridu ngħixuha anka fil-ħajja tat-talb. It-talb tal-Knisja rid ikun lajn u quċċata. Xi tfisser? Lajn li minna aħna nixorbu. Mela, il-quddiesa, il-kelma talla ta' kuljum, il-liturġija tas-sigħat, tkun lajn li minna jiena nixrob. Il-quċċata tfisser li kollox irid iwassal lura liha. Mela SSTA, xi jfisser dan? Ifisser mod speċjali l-quddies l-Ewkaristija hija għajn u quċċata. Kollox jiġi mill-Ewkaristija u kollox iwassal lura l-Ewkaristija. Dik hija t-talba tal-insara. Kollox mill-Ewkaristija u kollox lejn l-Ewkaristija. Din rridu naraw SSTA. Kemm aħna verament l-Ewkaristija da lajn u quċċata. Lajn tagħna verament tal-ħajja tat-talb il-quddiesa. U kieku aħna nemmnu fil-verità li lajn tagħna l-Ewkaristija, kieku aħna daqshekk kbir daqshekk inżommu ruħna l-bod, daqshekk ma nagħmlux sagrifiċċju, daqshekk ma nagħmlux attenzjoni għall-quddies. Sfortunatament SSTA, u din ma ngħiduwix biex kwistjoni ta' numru ta' suċċessi jew fallimenti, ngħiduha bdieqa fil-qalb għall-bniedem. Il-maġġoranza tagħna l-Maltin SSTA bħal bqija tal-Ewropa telqu l-Ewkaristija. M'għadhomx jersqu għall-quddies. Sfortuna kbira u kulħadd irid jagħmel l-eżami tal-kuxjenza tiegħu, inkluż is-saċerdoti u l-parroċċi fejn hija ċċelebrata l-Ewkaristija. X'tip ta' servizz qegħdin nagħtu? Jekk xi drabi aħna xi aħna stess li qed indejqu n-nies li qed ingerxuhom, jekk xi drabi
femminix in-nies biżejjed x'inhi l-Ewkaristija. Anka n-nies li jagħmlu kuxjenza tagħhom, eżami ta' kuxjenza, x'qegħdin nippreferu, kanx nippreferu il-baħar mill-Qudiesa, is-safar mill-Qudies, il-flus mill-Qudies, l-irqat mill-Qudies. Ċertament il-bniedem għandu jisifer, għandu jistrieħ, għandu jmur jom, għandu jgħix komdu għaliex le. Imma dan kollu għaskapitu li qed inwarbu l-Ewkaristija mill-ħajja tagħna. Qed ineħħu dil-lajn, u jekk inneħħu lajn x'jiġri? Jekk telaq lajn tal-ilma jiġri li darba tmur tiftaħ il-vit u ma ssib xejn niexef. U mingħajr ilma tmut. U forsi dak li qed jiġrilhom ħafna minna eżistieri mingħajr ma jindunaw. Qegħdin iwarbu minn dil-lajn u xi darba tridu morru jixorbu u għaliex twarbu ma jsibu xejn. Vid void. U hija ħasra. Għaliex eżistijej iktar ma d-dinja titbiet minn Alla, iktar ma int titbiet minn Alla. Se jiġi moment li ħataqa nixfa fuqek bħalli ben il-ħali li waqa l-ġuħ fuqu. U f'dak il-moment meta int se tkun bilaċ bil-ġuħ, fej se dur? Fej tiduru n-nies ta' żminijietna li qed jitelqu lajn tal-Ewkaristija? Qed iduru għal pornografija, sess frenat, adulterji, lob ta' flus, droga, alkohol, relazzjonijiet bla doċċ, divertiment fit-tul bil-lejl li kisser il-bniedem, nuqqas ta' rispett lejn xulxin, għax qed insibu kollox fina nfusna. Jekk ma nafux induru lejn Alla, nduru lejn nfusna, inkissru lejn nfusna u ta' madwarna. Il-bniedem li jeqret lilu nnifsu. Il-bniedem li jeqret lilu nnifsu. Xweġa fil-qalb ta' Ġesu ta' Omna Marija eżistijaj, li l-inna jħobbuna. Ġesu tagħna dar rigal kbir, tagħna dal-lajn, tagħna l-Ewkaristija, tagħna lilu nnifsu, tagħna l-kelma, tagħna l-komunità, l-Knisja. Kif aħna qegħdin inwarbu dan kollu? Il-konsegwenzi eżistijaj, mhux biex inbeżżu bil-konsegwenzi, ma traġiċi. Għax kif il-bniedem jitlaq l-Alla, isir għadu tiegħu nnifsu. Kif il-bniedem jitlaq l-Alla, isir għadu tiegħu nnifsu. L-Ewkaristija mhix biss lajn eżistija jekk mod ġenerali, ma l-liturġija, l-Ewkaristija tkun lajn tagħna s-saċerdoti. Il-mod kif niċċelebraw il-Qudies, il-mod kif aħna nqarbnu, il-mod kif aħna nitolbu fiha kemm verament il-Qudiesa għalina minna aħna nistennew kollox, kull grazzja mogħtija lilna fi Kristu, jgħidilna Pawlu, u dan Kristu li aħna niċċelebraw fil-liturġija. Niċċelebraw il-Ġesu, il-Ġesu. Kieku tafuh eżistijaj, kieku tafuh kemm hu sabiħ, kieku tafu kemm uħobbna, kieku tafu kemm jixtieqna, kieku tafu kemm hu qrib tagħna, kieku taf Ġesu kemm huwa mweġġa għaliex il dawk li jħobb qed jiddisprezzaw qed jħobb is-sieq fi żminijietna. Kieku tafu kemm Ġesu huwa ħanin, xi ħniena għandu magħna, kemm jixtieqna lura. Imma anke fil-Knisja eżistijaj. L-attivitajiet pastorali tagħna kemm verament ġejjin mill-Ewkaristija? Kemm? Kemm verament għandna sens l-Ewkaristija lajn, jew nagħmlu f'kollox qudies għax ma nafux nagħmlu xi ħaġa oħra, ma m'hemmx il-valur vera. Jew nagħmlu qudiesa biex neħilsu, għax il-qudiesa nafu xi tittamel. Xi kuntant niċċelebraw il-qudiesa raġunijiet żbaljati eżistijaj. Kemm għandna bżonn napprezzaw iktar dan is-sagrament. Hija lajn però l-quċċata kollox irid iwassal għaliha. Kemm aħna żbaljati eżisti meta l-festa fil-parroċċja tkun il-quċċata ta' kollox. Żball. Il-quċċata tal-ħajja ta' parroċċja mhijiex il-festa. Aħna qegħdin żbaljati waħda ejwan fil-mentalità tagħna. Mhux qed nipponta subajja li ħadd qed ngħid is-sitwazzjoni kif inhi. Żbaljati.
Meta l-festi tal-parroċċi tagħna qed nagħmluhom il-quċċata tal-ħidma tagħna. Il-quċċata tal-ħajja tal-parroċċa. Mhumiex. Il-quċċata tal-ħidma tal-parroċċa hija l-Ewkaristija u mod speċjali l-Ewkaristija tal-Għid il-Kbir. Dak hija l-qalba tal-fidi tagħna, il-bqija huwa kollu sekondarju. Aħna fil-prattika qed naqilbu l-affarijiet qegħdin niżbaljaw. Anka fil-mod ta' kif niċċelebraw. F'dak li mhuwiex importanti, il-qalba, l-essenza, il-festa ta' parroċċa mhijiex il-qalba u l-essenza, però ninvestu tant enerġija ninvestu, tant flus ninvestu. Imbagħad dak li huwa essenzjali, l-Ewkaristija tal-Ħadd u speċjali l-Għid, għax aħna nċelebraw l-Għid kun nhar ta' Ħadd. Kun nhar ta' Ħadd hija tifkira għalhekk għandna l-obbligu tal-Qudies il-Ħadd. Dak ma ninvestux daqshekk. Min jafku kellna nagħmlu l-affarijiet bil-maqlub. Min jafku kellna nżejnu t-toroq tagħna kif inżejnuhom fil-festi. Min jafku kellna npoġġu l-enerġija kollha fl-Għid il-Kbir, l-istess enerġija li aħna poġġu fil-festi. Hemmhekk inkunu qegħdin nagħtu sinjal ċar ta' x'inhu fil-qalba tal-fidi tagħna. Min jaf li kieku ikonna żelu għall-Ewkaristija bħal ċertu żelu li jintwera f'ċerti festi. Mhux qed ngħidhan b'kundanni u ġudizzji eżistijej, qed ngħidhan b'riflessjoni. Il-bżonn eżistijej li aħna nħarsu f'mera u naraw l-affarijiet kif huma fejn aħna żbaljati jridu ngħidu li aħna żbaljati. Fejn maħniex f'postna rridu ngħidu li maħniex f'postna. Fejn qed nagħmlu għażliet u deċiżjonijiet mhumiex kont il-Vanġelu rridu ngħiduha. U di waħda minnhom. Fejn l-Ewkaristija, u ma speċjali f'dak każ l-Ewkaristija rajt mhix il-quċċata. Kemm fuq livell personali, imma anke fuq pjanijiet pastorali, fuq deċiżjonijiet li aħna nieħdu. L-Ewkaristija tkun il-quċċata vera. Jiena ma nistax nifhem kif l-Ewkaristija hija l-għajn u l-quċċata tagħna u mbagħad kollox imxi u ġerri. Alla ħares il-Qudies tal-Ħadd iddum iktar minn 3 kwarti. Alla ħares. Alla ħares il-Qudies ta' matul il-ġimgħa iddum iktar minn 20 minuta. Alla ħares. Nifhem min għandu ċerti impenni u commitments. Però min naħa l-oħra, meta aħna stess, meta aħna saċerdoti ta' anka nirreklamaw il-Qudies 20 minuta kuljum. Jew ngħidu 3 kwarti nhar ta' Ħadd, aħna stess qegħdin nfaqruha. Kemm sirna xħaħ ma' Alla. Iktar ma' d-dinja sir iktar sekulari bla Alla, aħna mhux innaqsu rridu nżidu. Irrid nagħmlu iktar enfasi eżistijej lil-ħinu ta' Alla. Ftit huma anka fil-Knisja. Dawk li qalbu meda filmu lej Ġesu akkosta s-salib, akkosta s-sagrifiċċju. Ma' Alla sirna l-inqas possibbli. U dan kollu jfisser ħaġa waħda li m'hemmx imħabba. M'hemmx imħabba. Nistgħu noqogħdu ħafna kliem sabiħ, m'hemmx imħabba. Għax int ma min tħobb tqatta l-ħin. Ma min tħobb tfittex li tkun miegħu. Ma min tħobb tkun tixtieq tisimgħu. M'hemmx imħabba lejn Alla u laqas li xulxin. Ma nħobbux inkunu flimkien aħna l-insara. Ġen biex nitilqu mill-quddiesa. M'hemmx imħabba lejn xulxin. Minkejja li morru għall-Ewkaristija li ċelebrazzjoni tal-imħabba, però m'hemmx għaqda bejnietna. Kulħadd jiltaqa' hemmhekk u kulħadd jitlaq. Mingħajr ebda għaqda ta' bejnietna. Il-Knisja għandha bżonn issib mod ġdid kif tkun Knisja fi żminijietna. Il-Kristjaneżmu m'għandux futur, għall-inqas futur radikali, jekk ħanibqgħu b'dawn l-affarijiet. Il-Knisja qiegħda fi żminijiet ta' bidla. U bidla tkun radikali, bidla mill-qiegħ, bidla mill-mod kif aħna qegħdin ngħixu ta' Knisja. Bidla fil-parroċċi tagħna kif qegħdin ngħixu ta' komunità. Biex din liturġija ssir l-għajn u l-quċċata vera, il-komunità nisranija titissib mod ġdid kif tgħix. Aħna l-knejjes tagħna fil-maġġoranza tagħhom kważi kollha saru servizz reliġjuż, ġifieri inti għandek lista ta' qudies li jiġi ċċelebratu tażel waħda minnhom u tmur. Bħal meta tmur għand it-tabib għandu l-ħin jiġi nipoġġi u tmur.
Ma m'hemmx ħajja. M'hemmx ħajja ta' komunità. M'hemmx ħajja ta' komunità fil-maġġoranza ta' knejjes tagħna, servizz reliġjuż. M'hemmx ħajja fil-qrib, ħajja ta' mħabba, ħajja ta' sapport, ħajja li naqsmu l-kelma talla. Grazza talla għandna inizjattivi li qed jibdew daw realtajiet ta' komunitajiet żgħar kif kienet il-Knisja fil-bidu. Dik hija triq għall-Knisja llum il-ġurnata. Hija triq li Monsignor Arċisqof Cremona ilu jenfasizza fil-Knisja f'Malta, però ma naħsibx li nazzar dan ngħid illi waqgħet fuq widnej torox il-viżjoni tal-Arċisqof Cremona. Ftit li xejn għall-inqas fejna fien hija twata. Kollox baqa' għaddej l-istess, minkejja li l-isqof ilu 6-7 snin kemm l Arċisqof jħambaq fuq il-bżonn ta' din ir-realtà. U rridu nistaqsu l-kol kemm aħna x'qegħdin nagħmlu. Għaliex it-talb, il-liturġija, l-Ewkaristija mhix mifruda mill-komunità. Dawn maqudin ħaġa waħda mal-komunità nisranija. Iridu eżistej nieħdu l-mixja tagħna b'ħafna serjetà. Din liturġija eżistej, il-Papa qed jgħidilna li jekk insibuha il-ħajja tat-talb personali u liturġiku nkunu sibna s-sigriet tal-ħajja nisranija vera. Is-sigriet il-Papa jgħid li t-talb huwa s-sigriet tal-ħajja nisranija vera. Dan is-sigriet ħafna minna tefgħu fil-baħar. It-talb fil-familja sar minnu, ir-rużarju fil-familja. It-talba ta' qabel l-ikel, it-talba ta' filgħodu, it-talba ta' filgħaxija sar minn dawn l-affarijiet. It-talb iktar radikali tas-smieħ tal-kelma talla. It-talb fil-komunità sar minnhom, dan huwa s-sigriet. Kif jista' jkun li aħna ngħixu lil nwarbu dan is-sigriet il-bogħod mill-ħajja tagħna? Kif nistgħu nkunu nsara meta nagħtu fil-ġenb dan is-sigriet? Jiena xi ħeġġiġkom eżisti biex dan kliem ta' Ġwanna Pawluttini nagħtu b'ħafna serjetà. Knisja li mhix ħadd titlob mod radikali, personali u flimkien m'għandix futur. Imma knisja li titlob isimgħu xejn il-Papa għall-ebda raġuni m'għandha titbeżża mill-ġejjieni għax dejjem terġa' lura l-lejjun li fihom issib dejjem ħajja ġdida. Meta aħna nduru lejn it-talb personali u liturġiku huma jjum ta' ħajja ġdida. Fit-talb Alla jagħti risposta għal bżonnijiet tal-bliedem tal-lum. Fit-talb il-Knisja ssib ir-risposta għal bżonnijiet tagħha tal-lum. Fit-talb insibu t-tweġiba tagħha għal kriżijiet taż-żwieġ. Fit-talb insibu l-qawwa tagħha biex nerfu s-salib. Fit-talb insibu l-qawwa tal-Ispirtu biex nevanġelizzaw. Fit-talb eżistej. Dan is-sigriet li aħna ma nistgħux inwarbu. Kif kienet il-Madonna mal-Apostli fil-bidu tal-Knisja jitolbu qalb waħda ma' Marija Ġesu kienet il-kundizzjoni biex jirċievu d-don tal-Ispirtu Santu u bekk il-Knisja titwieled. Splużjoni ta' mħabba f'ċenaklu żgħir li għandu effett fuq id-dinja kollha.